Dwar l-operation il Sarus, id-direttur tal-Interpol qal li dan kien is-suċċess ta' 10 snin xogħol mifrux fuq 26 pajjiż fosthom Malta. L-investigazzjoni kienet tikkonċentra dwar ċirku ta' abbuż sesswali fuq it-tfal permezz tal-internet. L-istħarriġ tal-Pulizija flimkien mal-Europol kien mifrux fuq qatt ta' pajjiżi Ewropej għalkemm l-arresti saru fi 22 pajjiż biss fosthom Malta. B'kollox ġew identifikati 229 persuna illi minnhom ġew arrestati 112. Il-Pulizija bħalissa tinvestiga l-materjal illi elevat midjar tas suspettati. Madankollu l-Pulizija tgħid li mill-affarijiet illi għandha f'idejha sa issa diġà rnexxielha tidentifika lil nies illi qabel ma kinux is-suspettati. Il-Pulizija qalet li fil-jiem il ġejjin ser tarresta aktar nies għalkemm l-attenzjoni tagħhom issa tikkonċentra fuq min seta' ipproduċa dan il-materjal ta' abbuż sesswali. Il-Pulizija s'issa irnexxielha televa ma' 9,000 siegħa ta' materjal pornografiku u abbuż sesswali fuq it-tfal.